Il-ġustizzja soċjali titlob li kull persuna tingħata opportunità reali biex verament tgħix b'dinjità, serħan il-moħħ, protezzjoni u parteċipazzjoni sħiħa fis-soċjetà. Fuq hekk kienet propju iċċentrata il-konferenza li saret fil-Parlament u li kienet indirizzata minn numru ta' individwi ġejjin minn kull sfera tas-soċjetà. L-Speaker Anġlu Farrugia spjega li din il-laqa saret fl-interess nazzjonali sabiex tiġi riflessa l-ġustizzja soċjali fil-ħajja ta' kuljum, b'mod partikolari kif is-soċjetà ta' pajjiżna tqassam l-opportunitajiet u kif tipproteġi id-dinjità tal-bniedem. Matul din il-konferenza Vanessa Mifsud Partanier, għalliema u ta' tifel li għandu il-kondizzjoni ta' Down syndrome, tkellmet dwar l-ġustizzja soċjali li jaffaċċjaw iż-żgħażagħ b'diżabilità fit-tranzizzjoni mill-edukazzjoni sekondarja għad-dinja tax-xogħol. Michael De Battista tkellem dwar l-inklużjoni soċjali għal persuni b'diżabilità u sostna li minkejja l-iżviluppi li saru fl-aħħar 25 sena permezz ta' skemi ta' appoġġ, strateġiji nazzjonali u standards ta' aċċessibilità, xorta waħda qatt fadal xi jsir. Hawnhekk irrefera fost l-oħrajn għal frammentazzjoni fis-servizzi u inkonsistenzi fl-informazzjoni aċċessibbli u t-teknoloġija. Aldo Calleja tkellem dwar ir-riski għas-saħħa li jirriżultaw mill-ħsejjes u l-vibrazzjoni u l-impatt negattiv li dan iħalli fuq il-ħaddiema. Appella sabiex ir-risk assessments li suppost saru fl-aħħar 20 sena jiġu ippubblikati u biex nibdew nifhmu jekk id-diżabilità hijiex riżultat ta' traskuraġni jew abbuż. Anna Marija Baldacchino tkellmet dwar l-istorbju li qed ikun hawn fil-lokalitajiet, fosthom dak kaġun tax-xogħol tal-kostruzzjoni u anke klabs, xi ħaġa li qed tħalli ħafna reperkussjonijiet fuq is-saħħa tal-bniedem u appellat lill-awtoritajiet sabiex jieħdu ħsieb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. Dorin Mamo tkellmet dwar id-distinzjoni li għandha ssir bejn mart fiżiku u dak mentali. Hija fakret fil-wedda ta' sptar ġdid speċjalizzat għas-saħħa mentali li kellu joffri kura ta' kwalità u dinjità lill-pazjenti. Weda li sallum il-ġurnata baqgħet ma twettqitx. Marika Borġvert tkellmet dwar l-isfidi finanzjarji, soċjali, mediċi, mentali, edukattivi kif ukoll dwar is-solitudni fost oħrajn u qalet li hemm lakuni li jeħtieġ li jiġu indirizzati mill-aktar fis. Michael Samut tkellem dwar is-sitwazzjoni inġusta fejn inkwilini li kienu protetti bil-liġi tal-1979 sabu ruħhom f'riskju ta' żgumbrament. Spjega kif il-liġi l-ġdida tat lis-sidien id-dritt jiftħu kawżi u introduċiet means test strett li wassal biex diversi persuni, inkluż anzjani, tilfu id-dar tagħhom minkejja li kienu osservaw il-liġi. Emanuel Calleja esprima jitbatija li għaddew minna tul dawn l-aħħar 29 sena fejn qal li jgħixu taħt tensjoni kbira u sofrew inġustizzi li affettwaw id-drittijiet fundamentali tagħhom. Anthony De Giovanni tkellem fuq l-importanza li titħares l-individwalità tal-anzjani bħala persuni, wieħed differenti mill-ieħor. Brabta mal-pensjonijiet Albert Cilja Vincenti semma id-diversi sfidi li qed jaffaċċjaw l-anzjani minħabba jidħul tagħhom u problemi fil-pensjonijiet li kien hemm matul is-snin. Intant Anatol Baldacchino enfasizza li l-Parlament għandu id-dmir jindirizza l-inġustizzi storiċi marbuta mal-każ ta' Talidomide f'Malta. Huwa fakkar kif fl-1962 kien hemm twissijiet dwar żieda fit-twelid ta' tfal b'diżabilità iżda l-istat naqas milli jaġixxi u dawk li rnexxielhom jibqgħu ħajjin ġew abbandonati.